Irrid li jkollna soċjetà li ma tħalli l-ebda individwu jsir aggressiv u juża xi tip ta' vjolenza fuq ħaddieħor, soċjetà li qatt ma tittollera l-vjolenza domestika. Kliem Mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Bela f'artiklu fis-Sunday Times of Malta jiem wara li ntemmet kampanja ta' 16-il jum biex titqajjem aktar kuxjenza dwar il-pjaga soċjali tal-vjolenza domestika. Dr. Bela qalet li fil-waqt li ħafna jimmaġinaw li d-dar hija post ta' refuġju, studji juru li ħafna mid-djar jistgħu jkunu postijiet fejn isseħħ il-vjolenza domestika. Hawnhekk innotat kif il-pandemija ħarġet fid-der dawn il-problemi meta f'Marzu u April ġew irrappurtati madwar 4 każijiet ta' vjolenza domestika kuljum lill-pulizija. Hija faħret l-investiment li qed isir fih dan il-korp favur il-vittmi. Is-Sinjura Bela qalet kif matul il-kampanja hija enfasizzat fuq l-importanza li jkun hemm riżorsi adekwati biex tiġi studjata din it-tip ta' vjolenza li l-awtoritajiet u l-istituzzjonijiet jissimpatizzaw mal-vittmi u li jkun hemm fondi biżżejjed għas-servizzi ta' sapport. B'ton ta' kuraġġ u tama konkludiet kif il-vittmi mhumiex waħedhom u l-pubbliku jrid jurihom sens ta' mħabba. Saħqet li kulħadd għandu jingħaqad forza waħda sabiex li dawn il-vittmi tingħatalhom ħajjithom lura.